bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi Teofilu tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema, wara li permezz tal-Ispirtu Santu tal-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu terilhom u tagħhom ħafna provi li hu ħaj, f'erbgħin jum raw kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna ta' Alla. Meta kien għadu magħhom, ordinalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-wera tal-missier. Li fuqha Għalilhom, smajtu x'kont qedtilkom? Ġwanni jagħmed bl-ilma, imma intom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispirtu Santu. kif kienu flimkien staqsew. Mulej, u dan iż-żmien li fih inser terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael? U weġibhom. Mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu l-waqt u żmien li jien missier għażel bis-seta tiegħu? Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Judija kollha u s-Samarija u satru fl-art. Wara li qal dan, huma jħarsu leh kien meħud il fuq u sħaba ħadu tulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema jħarsu leh, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġien lebsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilea, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Tela Alla bajat ta' ferħ. Popli kollha, ċafxbu jdejkom, għajtu bil-ħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej, l-oli u tal-biża, sultan kbir fuq l-art kollha. Tela Alla bajat ta' ferħ. Tela Alla bajat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu. Tela Alla bajat ta' ferħ. Għax Alla s-sultan tal-art kollha għannulu bis-sena għanja sabiħa, isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Tela Alla bajat ta' ferħ. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Puti, Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, jagħtikom spiritu ta' erf u rivelazzjoni biex tarfuh sewwa. U jdaw lilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'init-tama tas-sejħa tagħkom, x'inhu l-għana tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu l-qaddisin. Tarfu x'inhu l-kobor bla qies tas-seta tiegħu fina li jemminna, skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fuq il-lemin tiegħu fis-smewwiet. Il-fuq minn kull saltna u seta, minn kull qawwa u ħakma, il-fuq minn kull isem li jissemma, mhux biss żmien ta' issa, imma wkoll għall ġej. Iva, qiegħed kollox taħt riġlejh u għamlu ras fuq il-Knisja kollha li jiġismu il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Alleluja, alleluja. Morru għamlu dix-xibli mill-ġnus kollha jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Alleluja, alleluja. Eluq tal-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, il-11 dixxiplu telqu lejn il-Galilja u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh, inxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Lili ngħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dix-xibli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U ara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Din il-ġimgħa qed niċċelebraw is-solennità ta' tluħ tal-mulej fis-sema, jew Asċensjoni, kelma li tfisser titla' l fuq. Dan ġara meta Ġesu talab il-ġisem u r-ruħ fil-ġenna biex isaltan fuq id-dinja. Dan ma jfissirx li sempliċement qabad u telaqna, jew li ma baqax parti minn ħajjitna, jew li ma għadux interessah x'jiġri fi ħajjitna. Fil-Vanġelu Ġesu jgħid: jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Itluħ fis-sema jimlina bit-tama li bil-grazzja ta' Alla ġisimna jinbidel u jsir sħiħ bħal ta' Ġesu biex nistgħu ngħixu fis-sema għal dejjem.
Din il-festa tatina wkoll it-tama li hu qatt jerġa' jiġi. Smajna, tan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Din il-festa ta' tluħ fis-sema tkellimna wkoll dwar is-saltna ta' Alla f'din id-dinja. Fl-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli qabel ma Ġesu tela s-sema, l-Apostli staqsew mulej u dan iż-żmien li fih int ser terġa' twaqqaf fis-sena ta' Iżrael. L-Apostli kienu qed jaħsbu fuq meta Ġesu kien se jidher bħala sultan ta' Iżrael u tad-dinja. Ġesu qalilhom li ma kienx biċċa tagħhom li jkunu jafu meta dan kien ser jiġri, imma xorta jgħidilna kif għad jiġri, intom tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm u sattru fl-art, jgħidilna, morru mela, għamlu dix-xjiepli mill-ġnus kollha. Dan ser jiġri permezz tagħna għax Ġesu jridna ngħinuh jibni s-saltna ta' Alla bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u jitla s-sema biex joffrilna direzzjoni. L-istorja tal-Kristjaneżmu ma spiċċatx meta Ġesu tela s-sema, qed tkompli bija u bik. Din il-missjoni li nkunu xhieda ta' Alla mhix biss għal persuni speċjali, il-koll ġejna mogħtija għodet mill-Ispirtu Santu. Nistaqsu lilna nfusna, kif nista' naqdi lill-oħrajn illum? Naqra nistgħu ngħinu biex in-nies jinġabru flimkien fis-saltna ta' Alla, mimlija mħabba u nibnu s-saltna ta' Alla fi qlubna. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!